L-għodwa tajba u merħba f'dan is-santwarju għal din iċ-ċelebrazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja tagħmel tifkira ta' Santa Skolastika, dik li kienet qrib ħafna San Franġisk. It-tnejn niżlu ċerta spiritualità qawwija illi min ikunu mawqut mal-mulej ikun id-daw u l-merħ tal-oħrajn. Ejjew inħejju ruħna di ċelebrazzjoni biex il-qawwa tal-Ispiritu Santu tfejjaqna mill-martana u tatina il-koraġġ li nkomplu nimxu wara Ġesu. Għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-quddiesa nofruha b'suffraġġju ta' Toni u Ġolina u l-familja. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Santa Skolastika, għamel mulej li nitalmu minna biex naqdu bimħabba sħiħa u hekk ikun jisħoqilna li tfawwarna bil-għajna ta' mħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Salamun laqqa flimkien f'Ġerusalemm l-xjuħ ta' Iżrael u l-kapijiet ta' tribujiet kollha u l-prinċpijiet tal-familji ta' Uliet Iżrael biex l-arka tal-Patt tal-Mulej itellowha mill-Belt ta' David, jiġifieri minn Sijon. Inġabru għalhekk madwar is-Sultan Salamun l-irġiel kollha ta' Iżrael. Kien ix-xahar ta' Etanim, is-seba' xahar tas-sena, u kien żmien il-festa. U ġew ix-xjuħ kollha ta' Iżrael u l-qassisin refgħu l-arka u ġarrew l-arka tal-Mulej u t-tinda tal-laqa flimkien ma' kull ħaġa mqazza fit-tinda. Ġarrewu mill-qassisin u l-Leviti. Is-Sultan Salamun u l-ġemma kollha ta' Iżrael miġbura madwaru għadu quddiem l-arka joffru sagrifiċċji ta' naċ u baqar li ma kontx issib tarf tgħoddhom. Imbagħad il-qassisin waslu l-arka tal-Patt tal-Mulej f'posta ġo s-santwarju tat-Tempju, jiġifieri fil-post il-Qaddis, u qegħduha taħt ġwenħajn il-kerubini. Għax il-kerubini kellhom ġwenħajhom miftuħin fuq fejn tqiegħdet l-arka. Hekk illi l-kerubini kienu jagħtu huma stess wiċċ l-arka u l-lasti tagħha. Xejn ma kien hemm ġo l-arka li fiż-żewġ titwabel tal-ġebel imqegħdin hemm minn Mosè meta kien ħoreb. Dawn kienu twabel tal-Patt illi bih il-Mulej intrabat ma' Uliet Iżrael huma u ħerġin mill-art tal-Eġittu. X'kien qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, is-sħaba imliet it-Tempju tal-Mulej u minħabba fija il-qassisin ma setgħux ikomplu s-servizz tagħhom għax il-glorja tal-Mulej kienet imliet it-Tempju tal-Mulej. Imbagħad Salamun qal: qiegħed il-Mulej ix-xemx fis-smewiet, imma hu rrid jgħammar fid-dlam. Għalhekk jien bnejtlek dar fejn tagħmmar, post fejn toqgħod għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Qumu ejja Mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Araw, smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fir-raba ta' ġar. Ħa nidħlu fl-amara tiegħu, nixteħtu quddiem il-mirfes ta' riġlejh. U ejja Mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Qumu ejja Mulej lejn il-mistrieħ tiegħek.
int u l-arka tal-qawwa tiegħek, jilbsu l-ġustizzja il-qassisin tiegħek, jgħidu bil-ferħ il-ħbib tiegħek. Minħabba f'David il-qaddej tiegħek twarrabx wiċċ is-sultan il-midluk tiegħek. Qum u ejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejja kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-disċipli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu fl-art Ġetsaret u rabtu id-dajsa max-xatt. Niżlu mid-dajsa u n-nies minnu fih għarfuh u marru jiġru madwar l-inħawi kollha. U bdew iġorru l-morda fuq il-mtira kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed. Kull fejn kien jidħol fl-irħula bliet jew kampanja, kienu jqegħdu il-morda fil-pjazzes u jitolbuh iħallihom imissu imqar tarf il-mantar tiegħu. U dak kollha li kienu jmissu kienu jfuqu. Il-kelma tal-mulej. Min minna ikun marit ma jħoss il-bżonn li jmur għand it-tabib, u min minna ikun fid-dlam u ma jfittix id-dawl. Il-liturġija tal-lum, dawn iż-żewġ siltiet tal-Iskrittura smajna, jgħinuna biex narfu minn aħna, imma narfu li għandna bżonn ta' xi ħadd. U dan ix-xi ħadd huwa Alla imħabba tagħna. Alla fil-patt tiegħu mal-poplu dejjem wera li jrid joqgħod jammar fil-preżenza tal-poplu, fost il-poplu. Hekk smajna r-rakkont tal-arka. L-arka kienet is-sens, il-sinjal tal-preżenza ta' Alla li kien Alla li jidħol għal bżonnijiet tal-poplu. Fl-arka kif smajna kien hemm il-ġebel tal-10 kmandamenti, it-twabel tal-liġi nsibuhom, il-bastun ta' Mosè u l-ħobs jew l-ikel tal-manna. Tit affarijiet essenzjali tal-preżenza ta' Alla biex imexxi il-poplu tiegħu li jkun fil-dlam, speċjalment meta il-poplu kien iwarrab u ma jaċċettax il-preżenza ta' Alla. Alla permezz ta' Kristu li sar bniedem bħalna jurina din ir-rieda ta' Alla li jrid ikun f'nofsna. U għalex ikun jitdoqgħod fostna? Għax xaf li għandna bżonnu. Għandna bżonn l-imħabba tiegħu, il-maħfra tiegħu, il-preżenza tiegħu. Smajna il-rakkont tal-Vanġelu, l-interessanti ħafna, li fuq fejn kienu jkunu jafu li hemm Ġesu, kienu jmorru u jġorru magħhom il-morda. Issa hawnhekk mhijiex biss illi kienu jieħdu dawk il-morda fiżikament. Dak ifisser li il-Knisja tippreżentana bħala midinbi għall-maħfra u l-ħnina ta' Alla. Għalhekk jgħidilna kienu jġorru u ħadu il-morda kollha poġġawhom hemmhekk, dik li ħoduhom magħhom hemm is-sinjal tal-Knisja.
Għaliex il-Knisja? Għaliex il-Knisja permezz tas-sagramenti, permezz tal-opri tal-karità, permezz tal-liturġija, turina li għandna bżonn it-tabib tar-Ruħ li hu Ġesu. Fl-esperjenza tiegħi bħala qassis, din l-awareness tal-bżonn tal-kura min ikun marid spiritualment narfuha speċjalment waqt ir-rar. U dan l-aħħar għalija personalment, anke f'dan is-santwarju, is-servizz li nagħti għal-rar. Jiġu għax iħossuhom morda, iħossu li kienu mbedin minn Alla u jħossu l-bżonn li jirritornaw. U permess ta' preżenza anke ta' dan is-santwarju ta' Pinu huwa mezz ieħor fejn Alla l-imbierek jistidinna aħna l-morda spiritualment biex nirrikorru lejh. U interessanti wkoll dan il-Vanġelu li jgħid kien jixtiequ almenu imissu it-tarf tal-mantar tiegħu. Tiftakru f'episodju ieħor fejn Ġesu kien mirsus marra mal-folla u kien hemm marra marida u qalet jekk irnexxieli immissi it-tarf tal-mantar tiegħu infieq. U hekk għamlet. U Ġesu f'dak is-sitwazzjoni qal min messni, min talabni biex infejqu, u dik il-mara preżentat ruħha. Hemmhekk isa kważi rara. Issa għalhekk aħna meta nħossuna fid-dlam, meta nħossuna spiritualment morda, meta nħossuna in-nuqqas taħtieġa tal-preżenza ta' Alla, il-Knisja twassalna għand Ġesu. Ħafna minna niġu hawnhekk għax biex il-parroċċa tagħna imma hija rifuġju kbir għal midinbin, għal dawk li jħossuhom dejqin, għal dawk li jħossuhom fin-nuqqas ta' mħabba Alla, hawnhekk bħal ħafna knejjes oħra nistgħu nsibu il-fejqan spiritwali. Għalhekk jekk aħna verament inħossuna fil-neċessità li nersqu lejn Ġesu, Ġesu dejjem lest li jilqana. Mhux biss jilqana, imma huwa stess jagħtina f'ċerti ċirkustanzi jew sitwazzjonijiet biex iwasluna għandu, biex narfu n-nuqqasijiet tagħna, id-djufija tagħna, l-bżonn tagħna, is-sitwazzjoni tagħna fid-dlam, biex infittxuh bħala dawl u bħala salvazzjoni u fejqan tagħna. Din hija l-grazzja u speċjalment aħna li naħseb kuljum niċċelebraw il-Quddisa hija don rigal kbir. Għaliex il-kelma ta' Alla turina kemm Alla verament irid ikun dak li jammar fostna. U s-sinjal tal-amara tiegħu fostna hija l-Knisja permezz tal-ħajja kollha, tal-predikazzjoni, tal-komunjoni, tal-karità, l-bqija. Ejjew allura eżjes, inħossuna li Knisja ġorna lejn Ġesu biex Ġesu ifejjaqna, biex jagħtina l-kelma. Mur fil-paċi, għejx fil-paċi, kun kuraġġuż li temmen li Alla iħobbok. U meta aħna narfu li Alla verament iħobbna kif aħna bid-djufijiet tagħna, naħseb nagħmlu pass il-qudiem biex insibu is-serenità tal-qalb. Il-ħolqien kollu għadu qed jistenda l-fidwa sieħa. Fl-istennija tal-Mulej Ġesu li għadu jerġa' jiġi fil-glorja, irresqu għalhekk qudiemu l-ħtiġijiet tal-Knisja, tad-dinja u tagħna. U ntennu ġeddet Mulej il-pattijek magħna, ġeddet Mulej il-pattijek. Mulej, il-mirakli tiegħek juru li inti ġejt biex tifdi d-dinja u tħejji ħolqien ġdid. Għejn li l-Knisja kollha hija u twassal il-fer ta' salvazzjoni tiegħek fil-bnedmin kollha nitolbu.
Mulej, permezz tax-xjenza u t-teknoloġija int tagħti lill-bnedmin il-possibilità li jaħkmu d-dinja. Kun ma' dawk li huma responsabbli biex fil-ħidma tagħhom jarfu dejjem jaqdu l-umanità għal ġid tagħhom. Nitolbu. Mulej, inbat lill-bnedmin fid-dinja bħala ħabib attent għal bżonnijiet tal-oħrajn. Għamel li Kristu ikun dejjem fostna biex quddiemu nresqu l-ħtiġijiet tagħna li nemmnu fihom. Nitolbu. Mulej, int tinsab kullimkien imma dejjem ħaj fl-Ewkaristija li tiċċelebra l-Knisja sabiex il-knejjes tagħna ikunu l-post privileġġjat għall-laqgħa tagħna miegħek u ma' mħabbtek. Nitolbu. Ninaqdu flimkien aħna hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju ma' dawk ħutna li maqudin bil-mezzi soċjali li jafdaw fil-mulej ma' speċjalment bl-interċessjoni tal-Madonna Sabinu. U għaliex nitolbuha? Biex tfejjaqna spiritwalment, għax jekk moralment, spiritwalment inkunu fil-paċi magħna, inkunu wkoll paċi mal-oħrajn. Ejjew inħajju ruħna dejjem biex inħallu id-dawl ta' Alla jagħtina dejjem id-direzzjoni preċiża li twassalna għas-salvazzjoni. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la luce della parola di Dio ci indica la strada giusta per la salvezza, che ci porta attraverso la Chiesa e la sua liturgia alla misericordia di Dio, che come Padre è sempre pronto a perdonarci e a guidarci alla novità del suo amore. Preghiamo. Nitolbu. Smana nitolbu. Fl-aħħar ukoll nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. U Alla, inturina lilek innifsek fil-ħolqien u b'mod aktar tal-aġeb fil-fidwa tagħna. Għamel li nilqgħu b'sentimenti ta' ratt il-ħaj id-doni tiegħek u naqsmu flimkien miegħek il-ħidma għal-fidwa sħiħa tad-dinja. Bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li tkun ta' ġid għalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Skolastika nġeddu u nitwettqu għal-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xiera tas-sew mulej mis-ser Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smawiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija int terġa' sejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u d-dewq u minn issa stess id-doni li bijom iż-żejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġu u l-bnedmin ta' rida tajba infaħruk u ntennulek bil-għeda. Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art imlija mill-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbierek l-ġej fis-semil mulej. Osanna fil-oli ta' smawiet. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Addes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam taled li xibli tiegħu u għal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġerat il-ħaj, talet li xibli tiegħu u għal. Ħudu u xorbu minnu kol, għax dan huwa l-kalċi tal-patt ġdid. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mertijek mulej. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'disewijiet, li inna nifdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek, Toni u Ġulina, li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, Santa Skolastika, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk aħna nemmnu verament li Alla huwa missierna, ma nistgħu qatt naqtaw qalbna mill-preżenza tiegħu. U f'din it-talba li nagħmluha permezz tal-kelma tiegħu, nagħmluha miegħu bħala Ibn Alla u li naqdu flimkien biex il-mart tagħna spiritwali jiġi mfejja bl-imħabba ta' Alla l-Missier. Fidi nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi żġrid iżda rizna mid-deni.
Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja. Għatija slemu laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltar għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu dan il-kalċi li ser nitqarbu biju ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li neħħi d-nubet ta' dinja, ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Ebenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Itqarbina mqazza bil-ġisem u d-dam ta' ibnek il-wahdini, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Skolastika inħobbuk dejjem iżjed bimħabba safja fuq l-art u naslu firejna bla tmiem fid-dejra tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, nagħmlu talba lil Madonna ta' Pinu skont l-intenzjonijiet tagħna, speċjalment għal dawk li jitolbuna il-fejqan spiritwali. Għax ħafna jiġu hawnhekk kif qattilkom iħossuhom kien kienu mbedin. Jalla permezz tal-preżenza ta' dan is-santwarju u d-devozzjoni lejh jersqu iktar nies li forsi qegħdin jgħixu fid-dlam biex tor tagħhom imma tal-soċjetà. Nitolbu lid-dawl bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu għal dawn ħudna. U naqdu wkoll ma' dak kollha li jixtiequ nitolbu għalihom. U t-talb tagħna bħala Knisja jasar żgur għand Alla l-Missien. Fidi ngħidu tliet Ava Marijiet il-Madonna dik stess li talbitna permezz ta' Karmel Gnima dan is-santwarju. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timiri, issa u fis-sija tal-muntana. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timiri, issa u fis-sija tal-muntana. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timiri, issa u fis-sija tal-muntana. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Nfakkarkom għada il-festa Solennità ta' San Paolo, anke jekk mhix festa kmandata, imma hemm l-obbligu għalina l-insara li niċċelebraw il-Quddisa. Għaliex? Għaliex huwa t-twelid tal-Knisja f'Malta permezz ta' San Paolo. Għalhekk insibu ħin biex niċċelebraw flimkien il-Quddisa. U hawnhekk dan is-santwarju għada sa jkun il-Quddies dan il-ħin fis-6:15 ta' filgħodu, 8:30, l-10, il-11:15 u fil-għaxija fis-6:30. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.